Mat-tokki ta' nofsinhar kienu ħafna dawk li nġabru mal-ġenb tal-Knisja tal-Imġarr biex isegwu tradizzjoni tal-offerti għall-irfieħ tal-Vara ta' Santa Marija. Tradizzjoni li tibda b'talba. Anġlu tal-Alla ħabbar il-Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Al kontrarju ta' snin ta' qabel, kienu biż-żewġ gruppi li għamlu l-offerti tagħhom bil-flus imorru għall-Knisja tal-Imġarr. Bil-grupp ta' Westin Vella jerġa' jingħata l-opportunità li jerfa' l-vara l sen oħra. 2500. 3 و 5. 4 و 5. 5. 100. L-offerta hija 5,000. Is-somma ta' 5,000 euro mqabbla ma' 10,500 euro tas-sena li għaddiet iddiżappuntat lil xi wħud, inkluż lil Matthew Xkembri li għamel parti mill-grupp ta' Westin Vella. Is-sena sfortunatament ma kienx hemm ħafna gruppi. L-ammont ma talax daqshekk, tajjeb. Femni, wieħed iċedi l-ieħor waqt il-donazzjoni nagħtu. Aħna ġifieri konna lesti nagħtu iktar. It-tradizzjoni tal-offerti bdiet fl-1923 u minn dak iż-żmien l-hawn baqgħet tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dis-sena għalqet id-90 sena. Ġifieri aħna n-nannu l-bużnannu u l-bużnannu tiegħi u n-nannu tiegħu. Kienu l-ewwel li bdew jerfgħu u mbagħad inti tidħol għalija ġifieri qed teret. Missieru dan mbagħad mit missieru daħalu. Jiena ġieni qed missieri u dħalt truħim tifhem. Imma dejjem kull sena kien hemm dik il-ħerqa għaliha. One News tkellem ukoll ma' residenti li ilhom snin jinġabru f'dan il-jum biex jgħixu din it-tradizzjoni. Hija tradizzjoni u ta' kull sena jagħmluha. Magħruf ħafna raħalat fuq hekk. Ma tantx issib illi joħorġu l-flus biex jerfgħu il-vara. Imkabbrin biha ħafna din. Jiddispjaċina li dis-sena ma tantx tela.